Il-ħadd it-tajjeb u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa u din il-ġimgħa ninsabu fil-Qrendi fit-triq it-Tempesta. Għandi deja vu. Hawnhekk konna ġejna nagħmlu triq tagħna min ilu jsegwina kien format differenti imma jekk tiftakru kien hemm waħda mara li propju minn hawnhekk kienet qaltilna tgħidu bela kafe. U aħna ġejna Sinjura x'bela kafe ma titlaqax. U propju ħammorru nsibu lil din is-Sinjura Catherine u ħanamlu triq tagħna ta' din il-ġimgħa magħha. Tlaqna? Inselmilkom! Catherine, Għajdli. tafna b'kafe wan. Tiftakar? Iva. Kont tattinna. Ma tħalċ. Li waqas kuna rajni lek wiċċek. Ħanaraw jekk inti xinti ra liħor xisra. Bella inti dejjem eċt il-Qrendi? Twelit teħe u dejjem eċtaw. Inti kont ners? Iva, għamilt zmin ners. U għawnek. Għandek intina kafe? Inti kejja, Iva. Għaw xieħutek għawnek? Iva, daw tnej ħuti, wieħed il-kbiru li korta warajja. Għedina disa, aħna Tal-mustaċċi derem qareb, ja? Dak it-tifel ta' ħija ta' Beni u din mara tiegħu Mary. Tiħu għalik għak nsaqsik najdek xaħġa. La, għaxej. Meta tara l-ħutek inti ħriġ tajjeb ħafna. Kemmu kiesa. Mela, Catherine, ħad dawarna dawra? Ndubru naqra. Ejja, san. Unek dawra, unek. Inti l-ewwel post li ħġibna mhux il-bot minn fejn konna x'hemmhekk din hu. Le, ma aħna konna noqogħdu għaw stess. Inti kont toqgħod. Wara dak il-bini li hemm. Fejn hawn dan is-surazzett. X'kien hawa? Hawnhekk xejn ma kien hawn, kien hawn farmhouse hawn fit-triq San Mattew u farmhouse oħra kienet toqgħod dar antika kienet toqgħod it-sija u kien hemm oħra fil-kantuniera. Il-qija ma kien hawnx triq dejqa u dil-pjazza kollha kienet siġar tal-ħarrub u ġebel u ħaxix. Baqat nej u notajta mill-lordi. Dawk antik, dawk għandhom naħseb over 400, fuq 400 sena. U fiex kontu tilabu? Konna noħorġu nilabu u x'ninnamraw dak iż-żmien. Nilabu bil-ħġieċ, nsibu l-ħġieċ, morru hemm ġol maqluba. Tal-ħġieċ, ma fehmx kif. Konna nsibu l-biċċi tal-ħġieċ, tal-flix, kienu nilabu ta' parsi, tal-ħanut. Ġeġa kienu ġifiri ħamġu dak iż-żmien in-nies. U lekin iħġieċ u jintra ma' barra. Ġillum jek tamela bil-plastik. Għawna konna ninġabru, kienu jiġu xjuħ, nilabu t-tombla u aħna nażlu in-numri biex nirbħu aħna t-tfal. Isma' jemmorru għalli jmiss, għax għala ħanifqu għax ma tantx għandna ħin. Tlaqna. Isma, mela, nistaqsik daqxej. Għawnek, xkien jis? Għawnek, f'kull 21 ta' Settembru kienu jagħmlu l-festa San Mattew. Kienu jagħmlu qoddisa fil-ħodu, u mbagħad kienu jagħmlu fira, kienu jiġu l-għannejja. Mbagħad ma' żmien bdew iġibu l-annimali, jibirku l-annimali ukoll. U kienu flaxija, kienu jitellaw il-fnik, il-ħrif. U kienet tkun festa, konna niġu għaw, nilabu. U anka issa ġifiri kema li aħna gbar. U mela ma konniex ninnamraw. Fuq il-boċċi. Jew il-boċċi ma kienux hemm dawk temmek. Dawk issamlu għom. Le, dawk issamlu għom. Morru naraw daqxej knisja minn ġewwa kif għedina. Nistaw, da, mor sal-maqluba. Di biċċa kappella li kien baqa mill-knisja, l-oħra kienet waqgħet. L-oħra kienet waqgħet bil-gwerra. Mbagħad bnew magħha u di baqa' taw issa rrestawrawha. Fi żmien kien hawn kappellanu kien beda jirrestawra l-affarijiet. U bħalissa tintuża meta ikun hawn xi ċelebrazzjoni ta' żwieġ, jinżlu jiffermaw hawn isfel. U vera sabiħa, vera sabiħa. U japprezzawha ħafna. Il-barranin japprezzaw ħafna.
Ejja, sabiħa għodna. Issa l-maqluba? Jew. Walla tinżil xem isfel mhux kemm tixbdu naqra. Uża kemm Robinson Crusoe qed jesplora. Ara ma taqax tawitu. Ħafna stejjer fuq hawnhekk. L-iktar waħda li laqtitni għax qaltilna aħna hawn li darba ntliet bl-ilma vera. Mela, di darba ntliet bl-ilma kienet għamlet ħafna xita u kienet intliet sa fuq kienet intliet bl-ilma. Damet ftit imma biex tiskula. Ma nafx Imma eżatt. ġranet jew sigħat. Le, ġranet, u żgur. Stajt taqbes fiha. Mela. Biex titla' mbagħad biċċa xogħol oħra. Mhux sejf. Mhux sejf. Mhux sejf. Mbagħad intom kontu tinżlu hemm misfel hemm misfel. Mek konna ninżlu, dik kien fiha ħafna rummin. Fi żmien forsi kelli 10 snin, 50 sena ilu. Jew iżjed. Jew iżjed. U konna ninżlu, konna tfal u kulħadd jaqta' rummin. Min inniżżel xkora, min inniżżel basketta ċarruta u ntellaw ir-rummin u kulħadd jikol ir-rummin. Affaxxinanti meta n-natura ħallija tagħmel l-triti u tara xi ġmiela u isfel u ġvera. Però issa is-siġar tar-rummin spiċċaw. Ma jidirx li baqa siġar tar-rummin. Għalik qed jgħid. Għax issara ħarrub u qasab il-biċċa l-kbira li hemm. Inkomplu aħna tlaqna ħallu hawn il dak. Issa li ħallewni kwiet sentikom ftit sekondi tal-maqluba titkellemi. Isimgħu daqsxejn xi ġminawx. Ċerrejtna, Xejtna l-emmulaw bla d-dor. Alla jbekek. U ma mortum kiena bil-rendi jek, għam għanna affarijiet. L-axħar post ġibna fih huwa dat-torri. Palazz dak il-palazzo Gwarena. Inti għandek taqsam ma l-palazz Gwarena. Ma mux tijaj. Mux tijaj. Imma għawnek kien kollu ġebel u għawnek toroq ma kienawx. Ma kienux bil-tarmak u hekk karozzi ma kienux jgħaddu xejn. Ma kien jintużaw? Il-palazz, le, dejjem kienu jiġu jgħoddu ġo fih. Imma aħna kienu jiġuna, konna niġu ma tal-mużew, is-sibt u l-ħadd, speċjalment il-ħadd wara l-ofsinar, konna nintafaw bil-edemmek fuq il-ġebel u nilabu t-tombla u ngħidu r-rużarju, kienet tgħidilna r-rużarju superjura qabel nitilqu. Ma għalikom se nagħmlu. Aħna ħammorru, ngħidu Rożarju, postamija, sadattant. Intom, tiltaqgħu magħna nhar il-ħadd li ġej għal triq tagħna ieħor. Fakrukom biex tafsu xe. U like. U grazzi. Thank you. Ma jibda. Sita bes fil-sabwa.